L-ilma huwa l-għadu tal-insulazzjoni. Jekk l-insulazzjoni tixxarrab, tista' tiġi kkawżata ħsara kbira. X'jiġri? Jiġri li sħana tibda tintilef malajr u l-kesħa tibda tidħol iktar malajr. Għalhekk iridu nixxellu l-air conditions, iridu nixxellu l-heater u b'hekk inkunu qegħdin neħlu ħafna aktar enerġija. Ola, se nitkellmu dwar waterproofing u bjut u x'naf jiena, ma nafx intom, imma mill-ewwel tibda tisma' bombardament ta' klim tqil ftit, tajjeb jien naf roof water compound u mbagħad membrane u dawn l-affarijiet, u għalhekk tajjeb li fil-ħajja ikollok il-kuġin. Kuġin, kif hi? Kuġin fejja qbillu ta' xilqija Google jiena mhux kuġin. Imma qed nitkellmu fuq xi ħaġa li nitkellmu kemm nitkellmu nirrepetuha kemm nirrepetuha kull sena. Isu dejjem ikolna bżonn updates żgur għax l-affarijiet dejjem jiżviluppaw. Imma għandna xi affarijiet bażiċi li qed nippruvaw nagħmlu. Waħda li nżommu l-ilma minn li jinżel isfel jew jidħol ġod-dar jew jagħmel xi ħsara fil-bini u hemm inżommu kemm isħana ġewwa fix-xitwa. Però iktar u iktar ix-xemx u s-sħana tax-xemx nipproteġuha milli tidħolna ġewwa. Waqt li tlesta l-bejt ikun planki u x'naf jien jibda dal-fom l-ewwel hawn dal-tip ta' ġablo isu. Mela, huwa fom mhux tip ta' ġablo, għax il-ġablo huwa xi ħaġa oħra. Inti l-ornet tgħaddi d-dawl, però jiena jekk jista' jkun għandi fobja li jekk jista' jkun ma nagħmilx toqba waħda fis-saqaf. Ma nagħmilix. Imma jista' jkollok problema kif ħattella l-air conditioning, pereżempju, jkollok il-copper tal-air conditioning. Allura meta jekk fil-każ ġieli nikkorjaw toqba, nagħmlu bħal katusa u nagħmluha imqamra hekk l-isfel, nagħmlu kollox li għandu jagħmel u mbagħad il-copper meta jiġi jagħmel air conditioning fi żmien jgħaddi jkollu di toqba imma l-ilma mhix qed tlesti u inti għandek aċċess biex talaqa litterament isa' galli hekk bil-kontra. Bħal-pipa tal-vapuri biex. Eżatt. Issa, saqsejtni fuq waterproofing u saqsejtni fuq il-foam, għaw u kelli semmejt il-foam u saqsejtni. Il-terrazz, per esempio, jena għanna terrazzin u għanamlu, għanna rridu namlu l-madun fuq. Hemm sistema li tuża tip ta' liquid membrane, tiksi kullum kienu, għalaqt kullum kienu, għamilda l-banju minn fejħa joħroġ ilma, x'ħafna drabi ninsew namlu minn fejħa joħroġ ilma, dejjem rridu ntuħ minn fejħa joħroġ ilma. Mbagħad per eżempju bil-kollha tuħħal madum dirett fuqu. Allora inti qed tagħmel il-protezzjoni li għandek bżonn. Il-ħaġa hi Sander ma nafx jiena met kif ħanażlu l-prodott it-tajjeb huwa l-importanti għax mela hemm antik eżempju ieħor. Meta konna jiena jgħidu lestejna il-foam, għamilna l-kontrabejt u għamilna xi ħaġa oħra, imma fejn għamlu waterproofing jew le fuq. Per eżempju hawn żebba tipo ta' liquid membrane li tirrifletti x-xemx. Allura jkollok over 80% minn dik is-sħana minn dik ir-rejs li tirriflettihom. Allura qed tneħħi ħafna minn dik is-sħana mis-saqaf. Tajjeb eventwalment tifrankalek mill-li toqgħod kess. Eżatt, qed tifrankalek mill-elettriku affarijiet hekk, imma apparti mela dak huwa waterproof imma ma sax nagħmlu taħt fuq il-konkrit u waħal madum fuq, għax mhux tajjeb. Allura importanti li l-prodott ikollu, normalment ikollu garanzija tal-li qed tużah għal ammont ta' snin, però dejjem iridu naħdmu kifet qed jispjega il-materjal tajjeb. Ikollu miktub x'il-proċedura li tagħmel ma nafdawx bil-fors min qed jagħmlu. Iridu naraw li dak li qed jiġi implementat qed jiġi implementat kif suppost. L-instructions tara li qed. Jekk tiġi anki ċ-ċempel minn fejn ġabuh kif tapplikah għax importanti. X'nitelfu l-garanzija jekk ma napplikawx kif jgħidulna kif tgħidilna d-ditta tajjeb. Fil-kantuniera pereżempju dejjem għandna nagħmlu żgoxx. L-iżgoċ huwa fej. Darba kun qed torri biex nagħmlu ikun imqammar. Hawn nagħmlu x-xibka biex pereżempju jekk jaqsam jew ikun qed jaqsam, iżżomlok għalli l-movement ikun taħt ix-xibka u ma jiġu ġej. Meta niġu biex nagħmlu l-kantunieri, għandna ħabta li naqbdu l-kantuniera u nagħmluh imqammar mingħajr ma jkollna pereżempju żgoċ taħtu. Allura meta niġu biex nagħmlu l-liquid membrane, ma jimtelix sew jew ma jalaqx sew jew it-neħilu l-integrità tas-saħħa tiegħu. Allora jew hawn x'ibka posta li tkun għall-kantuniera. Jew inkella l-iżgoxxatura meta nagħmlu l-iżgoxxatura biex nagħmlu l-angolu bej l-art. Irid ikun ta' angolu komdu biżejjed biex meta nisbu x-xibka jiġi
kollu sieħ, sieħu b'saħħtu. Mhux ikollu jibda taraħx, jibda jgħallek, issa jgħallek it-toqob. Timla kemm timla dak probably ma se jkollok saħħa, jew tikkrea, it-tinsir irridu nikkreaw banju li l-ilma m'għandux ċans jinżel taħtu.